huwa stmat li Koppja Minn Kull Ħamsa f'pajjiżna taffaċċja problemi ta' infertilità. Dan żvelah il-ġinekologu Max Dingley li sostna li bl-emendi li se jidħlu mal-liġi eżistenti tal-2012 dwar l-IVF, il-koppji li jkollhom bżonn dan it-trattament se tiżdiedilhom il-possibiltà ta' suċċess. ħatkun qed tiftaħ iżjed il-possibilità għal nies li għandhom bżonn jużaw options li m'hemmx bħalissa u kif ukoll ħatkun qed iżżid iċ-ċans ta' suċċess għal dawk in-nies li qegħdin jgħaddu minn IVF. Mr. Dingley spjega wkoll li b'dawn l-emendi saħħet l-omm u t-tarbija se tkun aktar salvagwardjata hekk kif il-proċedura ta' bħalissa qed tagħti lok għal tqala b'aktar minn 3 trabi. Sostna li f'każi bħal dawn jiżdied iċ-ċans ta' komplikazzjonijiet hekk kif it-trabi jitwieldu terz tad-daqs normali. Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern saħaq li dawn l-emendi huma neċessarji għaliex il-Gvern irid jissalvagwardja saħħet il-mara u t-trabi u kif ukoll iżid ir-rati ta' suċċess tal-proċeduri tal-IVF. Saħaq ukoll li kull embrijun iffriżat se jkollu l-opportunità li jiżviluppa f'tarbija. Ħana nemmnu li l-embrijuni kollha għandna ntuhom l-opportunità li jiżviluppaw. Ġifieri aħna qegħdin nisiġu illi kull min jagħti l-kunsens illi kollu l-embrijuni tiegħu iffriżati, irid ukoll fl-istess ħin jagħti kunsens illi jekk ma jżommx hu, idealment terġa' tiżomm l-istess persuna, jekk ma tiżommx l-istess persuna ikunu bil-fors jaqgħu għall-adozzjoni. Ġifieri qegħdin ngħidu li kull embrijun ħajkollu l-opportunità li jiżviluppa fit-tqala u eventwalment f'tarbija.